konferma li l-Gvern Laburista rema għal kollox il-weda li kien għamel 8 snin ilu lid-dilettanti tal-Karnival meta wedhom villaġġ iddedikat purament lilhom. Il-konferma ġiet dritt minħal il-Ministru għall-Arti u l-Kultura Jose Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-budget. Festivals Malta fil-ġimgħat li ġejjin ser toħroġ sejħa tender għal trailers u trakkijiet li ser jitpoġġew għad dispożizzjoni tad-dilettanti u l-artisti tal-Karnival tul 4 snin li ġejjin. Din l-istqarrija tindika biċ-ċar li l-weda tal-Labor ta' 8 snin ilu ma kienet xejn għajr duħan. Il-manifest tal-Labor tal-2013 kien jgħid hekk: insibu post adegwat biex nibnu mħażen għad-dilettanti tal-Karnival biex ninkoraġġixxu t-tisħiħ ta' din it-tradizzjoni artistika. Madankollu dak li qal uffiċjalment Herrera issa qed juri li Gvern Laburista li fi 8 snin ma wettaqx din il-weda mhux beħsiebu jatwa lanqas fl-4 snin li ġejjin. Wara li ħabbar dan il-Ministru Herrera mistoqsi dwar din il-weda qalilna li din se jindirizza fid-diskors tiegħu tal-estimi. Ma din hija weda lila li saret 8 snin ta' illum ħabbart li se jkollhom trailers u containers. Ma naħsibx li qiegħda fil-viċin din il-weda. Jiena qed ngħidlek isimha' d-diskors li tal-budget li għandi nitkellem nhar it-tlieta u naħseb li dil-kwistjon tal-Karnival se nindirizza fid-diskors tiegħi ta' nhar it-tlieta. Id-diskors ta' Herrera waqt din il-konferenza kien miżawd b'retorika u bi kliem sbieħ. Ndukraw dak li għamilna Maltin. Iżda sal-lum id-dilettanti tal-Karnival għadhom qed jistennew u jittamaw li dak li kien imwiegħed lilhom fl-2013 jiġi mwettaq.